Inkollu. Però ikolla momenti fej il-moviment jitkalma xi ftit u ikolla momenti bħal dawn li se naraw issa. Parti mill-produzzjoni QAħBA JIEN li se ssir dalwaqt fil-spazju kreattiv hija monologu mill-isbaħ. Sentukom ta' mażajra lejla Sera Camilleri, l-attriċi li se tkun qed tagħmel din il-produzzjoni fl-ewwel weekend ta' Novembru. Darba kien hemm Malti. Mhux barrani kien, lanqas iswed. Anzi, kollha kemm intom ta' fuq. Kont għadni kif ipparkejt il-karozza taħt l-art fil-parking. Bilkemm konti li sitt xhur insuq. Dawl kien hemm kemm trid. Ma l-post kien vojt. Jirbombja. Jidwi fil-baħħ. Ma kontx indunajt bih fil-rokna. Ma kif dor tal-lift għatafni u sad li ħalqi biex ma najjaċ. Beda jilwi li jiddejja. Bdejt nistaqsi li l-nifsi jekk kont qed noħlom jekk hux vera li beda jiġrili. Isni bdejt nistordi, isni bdejt nitlef leħni. Provajt najjaħt, ma marni xilix. Imma xorta bdejt ninħana. Mux blajjaħt, imma bil-biza. Kif naħħaj dejmi maħalqi, maħarriċ lebda ħos. Beda jmisni kolli mkien bil-gof, bdejt nwedġa, rasi bdejt iddur. Imma kif spiċċaj taħti dejħ, kien nuqli nasabni jew jien għaddejt minn qudiem u biżball. Jien naf, qas niftakar. Did-darba ma ċarret li xulħwejjeġ bajnejh. Imma bdejh slavaġ. Ma flaħċ għal saħħtu. Sfurzajt saħħti kollha mal xejn. Beda jitpaxxa ma' kull ħosta drab jiżżarrat u jiċċarret. Daħal fija. Bħal sikkina li tinfett dulli għaw xaqa. Miktar mill-li nifid li ġismi, nifid li qalbi. U l-memorja biss tibqa tinfid li kull moment tal-ħajja tiegħi. U jekk vera li r-ruħ tibqa tgħix wara l-mewt, anka wara li mmuta tinħoss ruħi minn fuqha. Kif ħassejtu fija bla ma rridtu xtaqt nirremetti. Tgħid inħoss qalbi tħabbat mija mija bdejt nisma sider dak l-annimal kontra tiegħi. Iktar ma xtaqt naħrab minn taħtu iktar iflizajt, ma rinnexxi li nagħmel ebda ċaqlija biex neħles. Qas kont naf x'qed jiġri, ma stajtx naħseb dak il-ħin. Il-kliem li beda jgħidli nistħi ngħidulkom. Veru li l-annimali ma jitkellmux. Imma kieku kellhom jitkellmu lanqas huma mhom kapaċi jgħidu dawk il-kliem. Bima. Bima Maħmuġ. Beda jissawwatni għax ma bdejtx inkompli miegħu. Ippretenda li msawta u misruqa mill-intimità tiegħi għandi nisħon għalih. Kienu minuti li rajtom sekli. Bkejt, batejt, irfillajt, ma kollu għal xej. U ismu qed jiġri xej. Pjaċir beda jieħu. U pjaċir baqa' jieħu sal-aħħar, sakemm żvoga l-aħħar qattra mra li kapaċi jipproduċi. Kif tista' tħu pjaċir waqt li qed taħqar il-ħadd ieħor? Kif tista' tħu gost ma' mara tibki u mwerru għall-mewt mismijak? Ħajduli. Kif tista' tiżvoga dik li ċwieċi se jħula mħabba ma' persuna li tixtieq tmur dak il-ħin? Ma persuna misruqa li minn dak li hu tagħha. U tagħha biss. Stajt nara wiċċu kuntent se jtir. Wiċċ ta' bima sodisfatt li kiseb il-vitma tiegħu. Żgur minnu nnifsu. Vampir li rebaħ id-demm mixtieq. Stajt nisma' nnifsu jirbombja kontra nifsi dajja fal-mewt.
U kif lesta minni tefani hemm fl-art. Ħares tħarsa lejja bit-bissima, xal sigaret bil-lajma. U telaq lem, iswadu kif marihu kafe. Signori Sara Camilleri, u dik kienet brava ta'. Bravissima. Kienet parti mill-produzzjoni Aħba Jien, għandna naħseb illi mit-tomma li ħadna hija monologu qawwi ħafna ħafna. Brava. Kif sejra? Mhux ħażin. Biċċa xogħol f'studio. Indunajna għax vera anke li tfajtna fija. B'mod partikolari l-ballett Stefa għajnihom jarawha. U nispera intom li kontu dar apprezzajtu din biċċa xogħol li se jkollna ċans li ngawdwa fit-teatru kif għadna fl-ewwel weekend ta' Novembru fil-spazju kreattiv, skużawni, spazju kreattiv, għal aktar informazzjoni tporru fuq il-Facebook u sibu Aħba Jiena bil-question mark u taraw il-produzzjoni kollha li se tkun qed tagħmel Sara Camilleri. Brava ħafna. Sen komplu għaddejn Viva Malta fakkarkom fil-Facebook page tana u kol fitxu Viva Malta, għamlu nalajk u komplu segwuna mek matul il-ġimgħa. Viva Malta!